Tliet stħarriġiet tal-opinjoni pubblika wrew fiduċja b'saħħitha fil-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela fuq il-kap tal-Oppożizzjoni u kap nazzjonalista Bernard Gregg. It-tliet stħarriġiet fil-gazzetti wara l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali wrew distak fil-fiduċja bejn iż-żewġ mexxejja li tvarja bejn 13 u 38%. Skont l-istħarriġ tal-Malta Today, Robert Abela huwa fdat minn 41.9% tal-elettorat kontra 29% li huwa fdat Bernard Gregg. Fl-istħarriġ fuq it-torċa tal-istatistiku Dr. Vincent Marmara, il-Prim Ministru għafdat minn 22% iżjed mill-kap nazzjonalista kif Dr. Abela kiseb 52.5% u Bernard Gregg kiseb 30.5%. Dan fil-waqt li l-istħarriġ fis-Sunday Times wera fiduċja b'saħħitha ta' 55% f'Abela u 17% fi Gregg, differenza ta' 38%. Li kieku kellha ssir elezzjoni għada s-surveys kollha qalu li l-Partit Laburista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali bil-Malta Today tajt li l-Partit Laburista jirbaħ bi kważi 23,000. It-torċa tisma' maġġoranza ta' 41,000 fil-waqt li t-Times tisma' distak ta' 44,500 vot. Tnejn mit-tliet gazzetti li kkummissjonaw stħarriġ u raw żieda ta' appoġġ lejn il-Partit Laburista fuq l-aħħar elezzjoni ġenerali. Skont istħarriġ tal-Malta Today, Robert Abela huwa fdat iktar f'bosta kategorijiet età fosthom miż-żgħażagħ u mill-pensjonanti. Fl-istħarriġ tat-Times saħansitra l-Prim Ministru huwa fdat minn 60% taż-żgħażagħ kontra l-14% fil-kap tal-Oppożizzjoni. L-istħarriġ ta' Dr. Marmara fit-torċa mbagħad jinnota li 84% tal-votanti li l-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali jafdaw lil Dr. Abela fil-waqt li huma inqas minn 3/4, jiġifieri 71.4% tal-votanti nazzjonalisti fl-2017 li jafdaw f'Bernard Gregg. L-istħarriġiet juru wkoll li hemm parti mill-elettorat li mhux tajt kif se tivvota jew għada indeċiża. L-istudji saru il-koll fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali bl-eċċezzjoni tat-Times li beda jittieħed il-kampjun sa mill-14 ta' frar u baqa' għaddej din il-ġimgħa stess. L-istħarriġ tat-Times u l-Malta Today sar fost 600 persuna fil-waqt li dak ta' Dr. Marmara fit-torċa sar fost 1000 persuna.